Qudiem l-iskandlu tal-viża sul permessi tar-residenza li nħarġu b'mod illegali, is-segretarju parlamentari José Herrera ma jafx kemm hawn persuni li llum jinsabu f'pajjiżna b'mod illegali. Bħalissa teżisti kontroversja dwar numru ta' viżas li nkiżmu b'mod illegali u allura f'dan il-pajjiż għandna diversi persuni li qed jgħixu f'Malta b'mod illegali. Il-gvern li huwa konxju ta' dil problema jaf kemm hawn persuni li qed jgħixu b'mod illegali. Il-figura eżatta, naħseb, diffiċli tkun tafa. Għaliex, naħseb din hija risposta għaw domanda. Illi naħseb tista' tiġi intavolata aħjar lejn pereżempju l-Aġenzija Identity Malta, eċetera. Naħseb dak ikollu. Le, l-Identity Malta ma taqax taħt responsabilità. Meta mistoqsi dwar l-obbligu tal-gvern u d-dim dal-iskandlu, José Herrera qal li f'każijiet bħal dawn l-istat jaħdem b'mod awtomatiku. Tif allura li l-gvern għandu obbligu jagħmel il-pożizzjoni tiegħu ċar li taħseb li l-gvern qed jibqa' sieka qiegħdin situazzjoni daqshekk gravi. Li għandna nies f'Malta li ma nafux min huma qegħdin jagħmlu b'mod illegali u li ddaħlu b'mod illegali. Mela, il-gvern stat Malta mhux il-gvern, stat jimxi. Ċertu sens mod awtomatiku. Meta nitkellmu fuq ċertu istituzzjonijiet, pereżempju, jekk ikun hemm allegazzjonijiet ta' reati, tiskatta l-investigazzjoni mill-Pulizija Eskuttiva, jiġi informat il-maġistrat inkwerenti li huwa indipendenti u l-gvern ma jistax għasek jrid jindaħal f'dak il-proċess. Mela, il-proċess ġudizzjarju investigattiv mill-Pulizija dik isir mod indipendenti. Naturalment, jekk ikun hemm ir-riżultanzi u jkollok każijiet fejn ċertu permessi inġibu fraudolantament, hemm il-liġi li tirregola x'jiġri jekk il-permessi jiġu ottenuti fraudolantament. Ġifieri m'għandix dubju li l-gvern se jimxi b'dan il-mod. Meta mistoqsi dwar il-passi tal-gvern f'dan il-każ, Herrera qal li l-gvern mhux se jkun qed jindaħal fil-proċess ġudizzjarju. U dwar dan il-każ, il-passi li qed jgħidu x'inhu. Mela nibdew billi li saru l-investigazzjonijiet u l-persuni indikati naħseb tresqu l-qorti. U naturalment la jridu jgħaddu l-proċess ġudizzjarju tagħhom. Issa iktar li ħati u le, ngħidlek jiena avukat kont naħdem fil-kamp kriminali ngħidlek għandna preżunti innoċenti, però żgur illi ħajgħaddi l-proċess ġudizzjarju. U l-gvern mhux se jindaħal f'dak il-proċess ġudizzjarju r-riżultanzi jkunu dak li huma. X'in il-fehma ta' José Herrera dwar il-fatt li f'dan l-iskandlu kien hemm involut l-eks teżorier tal-Partit Laburista. Dan hu każ li fih hemm involut l-eks teżorier tal-Labor Party. Sa inti qiegħed fl-istess partit politiku. Kemm hu perikolus li l-eks teżorier tal-Partit Politiku, f'dan il-każ tal-Modu Labor Party, tressa l-qorti akkużat li kien qed jidaħħal f'Malta persuni b'mod li mhux legali. Uffiċjaluli tal-Partit Politiku. Tweġib li kieku kien għadu teżorier, kienet tkun inkwetanti iżjed. Illum, naturalment, natu każ, għandik eżempju, natu każ jiena nkun ministru, nkun segretarju parlamentari, nkun imħallef. U irtirajt, u sentejn wara li nirtira, nkun imħallef sentejn wara li nirtira, jiena nibda nagħmel kutrabandu. Jimpatta il-ġudikatura ma jimpattajx direttament. Mis saħġa sabiħa? Se nix love you, x-love you, ovju. Issa, dan mu maċandu ruol fil-Partit Laburista. Allora nasab l-impatt li kollok persuna bħalu mresal orti u indagat u għaffer minn qas. José Herrera kien qed indirizza konferenza li matul għanida programm ta' viża u residenza. Minkejja li matul il-prezentazzjoni tiegħu jirrifera kemm il-darba għall-Aġenzija Identity Malta, il-persuna li tmexxi din l-Aġenzija ma kienx preżenti għal din il-laqgħa. Bil-kap tal-komunikazzjoni Sharon Guder jgħidilna illi Vella Bonnici jinsab indispost. Inti semmejt kemm il-darba l-Identity Malta matul din il-press conference. Hemm xi raġuni għalfejn ġew Vella Bonnici ma kienx preżenti? Fimni, ma nix xie wieġeb għal-ħalti. Għor, kif spiegħajt qabel, jena responsabli mill-promovi s-settur finanzjarju fil-pajis, dak huwa parti mir-rimin tiegħi, fil-fatt għandi anke il-Finance Malta li ta' direttament taħti.
Naturalment ma nafx imwieġeb. Meta mistoqsi jekk għandux fiduċja f'Joe Villa Bonici li kien responsabbli minn Identity Malta meta seħ l-iskandlu tal-viżas, Herrera wieġeb hekk. Għandek fiduċja f'Joe Villa Bonici li taħtajnek seħda l-iskandlu? Jiena m'għandix għalfejn niddubita minn nies li jittienu karigi pubbliċi a meno ke ma jiġix ippruvat li jiena għandi niskossa l-fiduċja tiegħi b'mod konkret. Imwafaq kemm il-darba mill-kap tal-komunikazzjoni Sharon Guder staqsejna wkoll min se jkun qed jerfa' responsabbilità ta' dan l-iskandlu. Min se jerfa' responsabilità ta' l-iskandlu? Min se jerfa' naħseb minnu kriminal. Min se jerfa' responsabilità? Minnu kriminalment responsabbli irid iwieġeb.